B'investiment ta' 10 miljun euro miex iġmielu x-xogħol fuq l-akbar żewġ proġetti li qiegħda twettaq infrastruttura Malta s-sajjieda. Il-kulħadd irrappurtat li s-sajjieda xlukkajri kienu ilhom żmien jitolbu biex jinbena breakwater fil-ponta tal-Qrejten ħalli kellnilhom il-pont ta' Marsa Xlokk. Dan fil-waqt li s-sajjieda Wċin se jkollhom faċilitajiet imtejba fil-menqa tal-Port tal-Imġar. Fir-rebbija beda x-xogħol fuq il-proġett tal-menqa b'investiment ta' 6 miljun euro biex jinbnew mill-ġdid il-mollijiet biex magħhom jitwaħħlu puntuni ġodda l-aċċessibilità aħjar, aktar sigurtà u iżjed spazji ġodda fejn is-sajjieda jistgħu jorbtu d-dajjes u l-lanniġġ tagħhom għall-kent tal-port. Sal-aħħar tal-proġett se jkunu tħammlu 20,000 metru kwadru ta' qiegħ il-baħar fejn hemm mollijiet u puntuni. Matul is-snin f'qiegħ il-baħar f'dawn l-inħawi nġemmu kwantitajiet kbar ta' ħama u materjali oħrajn. Tant li s-sajjieda ma tantx kienu għadhom jistgħu jimmanuvraw il-bċejjeġ tagħhom mal-mollijiet. Din il-parti tal-port qed tinnaddaf. Gradwalment se jibdew jitpoġġew ukoll 4 puntuni ġodda li se jkunu akbar minn dawk eżistenti biex jiżdiedu madwar design post ġdid għall-irmiġ tad-dajjes tas-sajjieda li ilhom snin twal jistennew li jingħataw spazju fejn jorbtu b'mod sigur l-opri tal-baħar li jaqlaw l-għejxin tagħhom minnhom. Finben infrastruttura Malta se tagħmel ukoll faċilitajiet ġodda fejn is-sajjieda jkunu jistgħu jisseparaw u jarmu l-iskart li jiġi ġenerat mill-ħidma tagħhom. 3 xhur ilu beda wkoll ix-xogħol fuq il-bini ta' breakwater ġdid fil-ponta tal-Qrejten, investiment ieħor ta' 4 miljun euro biex jittejjeb l-aċċess u l-użu tal-port ta' Marsa Xlokk. Ix-xogħol bmiexi b'mod avvanzat u se jkun hemm il-breakwater twil mal-110 metri. Madwar din l-istruttura se jitqiegħed ġebel kbir biex ikisser il-mewġ u jżommu milli jidħol b'qawwa fil-port. Il-kulħadd irrappurtat l-infrastruttura Malta għadha kemm bniet u rranġat dawn l-istrutturi mill-ġdid permezz ta' proġett separat b'investiment ta' 700,000 euro. Bl-aġenzija bħalissa għaddejja wkoll bl-ippjanar ta' proġetti ieħor sabiex tibdel u ttejjeb il-puntuni tas-sajjieda fl-inħawi tal-Magħluq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.